Il-parkeġġ ta' Misraħ Lord bis-Swit il-Knisja ta' San Ġwan inbidel furja l-perjodu tar-Randan bl-isem ta' Inlumine. Ispirata minn idea tal-Kunsiller Dominik Kassar u xogħol artistiku magħmul blidejn mill-artist Daniele Armeni u bosta volontira mill-parroċċja ta' San Ġwan, din il-wirja ddaħħal il dak li jkun fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza b'mod differenti mill-wiriet tradizzjonali. Dan għaliex anki fl-ispirtu tar-restrizzjonijiet b'mod sikuru wieħed jista' jara din il-wirja mill-kumdità tal-karozza. Dan ix-xogħol li sar jiġi apprezzat mhux biss biex ngħidu proset kemm ġew sbieħ. Imma xi ħadd jieħu xi ħaġa minnha għalih u anke jieħu sodisfazzjon, speċjalment f'dan l-ambjent reliġjuż. Is-Sindku ta' San Ġwan, Trevor Fenech, stqar kemm huwa kburi b'dan il-proġett li qed iħalli l-ispirtu ta' dawn iż-żminijiet ħaj minkejja l-pandemija. Hija drive-thru biex inti b'mod sikur f'daw il-perjodu tal-pandemija wieħed jista' jiġi bil-vettura tiegħu u jara dan ix-xogħol sabiħ li wettaq il-Kunsell Lokali.